Wara jumejn maqfula fil-konklavi li matulhom ħadu xejn inqas minn 5 voti, tard l-4 filgħaxija l-kardinali għażlu s-suċċessur ta' Benedittu 16. Kien għal-ħabta ta' 7:15 filgħaxija meta der duħan abjad ħireġ miċ-ċumnija tal-Kappella Sistina. Din ix-xena għanqlet reazzjoni ta' ferħ kbir minn eluf ta' persuni li kienu qegħdin jistennew fix-xita fi Pjazza San Pietru fil-Vatikan. Uħud minn dawk preżenti qalu li kien ilhom jumejn sħaħ jistennew bit-tama li jaraw duħan abjad. Mal-moment li sar magħruf li l-kardinali f'Ruma qablu fuq min ser imexxi l-Knisja Kattolika żmien li ġej, l-atmosfera fil-Pjazza tal-Vatikan inbidlet. In-nies preżenti emozjonati għall-aħħar ċabċbu hekk kif l-ewwel semgħu il-klima Bemus Papa imbagħad il-Papa l-ġdid għall-ewwel darba. Annunzio vobis gaudium magnum, habemus Papam. Papa Franġisku ringrazzja lil Papa Emeritus Benedittu 16 qabel tal-barka lil poplu u talab il-barka mingħand il-poplu. L-aħħar konklavi li fih kien elett il-Papa Benedittu 16 fis-sena 2005 kien dam madwar 24 siegħa. Tal-inqas kien hemm bżonn 77 kardinal minn 115 kardinal illi votaw għal Papa Franġisku biex jieħu post Benedittu 16.